Fil-kċina Maltija għajla nsibu ikel aktar Malti mill-ħobża li tant aħna magħrufa liha? Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lejn il-vokabolarju marbut mas-sena tal-Furnara u l-ħobża Maltija. Ir-reġistru tal-ħobs, ġifieri terminoloġija marbuta mal-għamil tal-ħobs, huwa qadim ħafna, imur lura sa nisel tal-ilsiem Malti f'Malta. Għax jiġifieri kull meta nibdew naraw il-Maltin jitkellmu bil-Malti, daw diġà kienu jagħmlu l-ħobs, sewa anki 1000 sen ilu. Mela r-reġistru tal-ħobs huwa kollu jew kważi kollu qadim, semitiku jiġifieri. Għalhekk huwa ta' uġieħ ta' qalb għalina nies tal-età tiegħi ngħidu aħna li jaraw li f'ġenerazzjoni waħda minn missier għall-liben qed jintilef ħafna mit-terminoloġija u mis-sens ta' storja li kellna dar. Għandikom eżempju ngħidu aħna jiena twilet f'dar illi minn barra ummi u missieri kien hemm ukoll in-nanna. Sewa li kienet għadha farfett, issa farfett hemm ħafna xogħol ġifieri u f'xi ħin kull jum forsi barra l-ħadd konna xi ħadd irid imur jixtri l-ħobs. U nanna kienet tħares lil alloġġ u tgħid għadu l-ħin għax bħalissa jkun għadu qed jaħbes. Jien ta' tifel sewa li twilet f'dak l-ambjent, trabbejt f'dak l-ambjent, kelli sens ta' xiġifieri, għadu qed jaħbes jiġifieri għadu qiegħed jagħmel il-ħobża nejja fuq il-palun. U jdaħħalek il-ħobża waħda fuq il-qija tal-forn u meta il-esti ikun jibda jaħmi. Mela, fil-forn ikun hemmhekk jibda l-aġġien. L-aġġien għax qabel kollox kien nisibu kelma, sewa l-aġġien jaġen l-aġina billi jitfal ilma fuq it-qiegħ u fuq il-ħmiera. Sewa jistenna l-magna biex taġen għax fi żmiena ma kienux jaġnu b'saqajhom jew bidejhom, insomma meta l-aġina tkun maġuna sewwa, ineħħi l-aġina minn ġol magnu jitfaħħa f'posti ieħor jgħidu l-mejjilla biex l-aġina tissewwa. Issa tissewwa ħafna drabi ma jafux x'inhi n-nies illum, ma jafu l-kelma bl-Ingliż, jekk jafuha bl-Ingliż, jiġifieri mhix arkajka għadha valida. Ngħidu il-proofing da tagħha. Mela l-aġina tissewwa, mela tissewwa jkun hemm ħaddiem ieħor jgħidulu l-kebbib li jaqbad biċċa minn din l-aġina u jkebbibha forma ta' kobba, ballun biex tiġi ħobża nejja. Jippostja dak il-ħobż nej fuq it-tilari wieħed fuq l-ieħor u meta jkun kebbeb l-aġina kollha jibda jaħbes. Jiġifieri jitfa' l-aġina nejja, il-ħobża nejja fuq il-palun u jdaħħalha waħda fuq il-qija tal-forn. Issa din kienet l-ikbar biċċa xogħol għaliex inti trid ikollok is-sena tkun taf kif tiksi il-qija tal-forn bil-ħobż u tbewwes waħda ma' oħra x'hekk hija l-kelma tbewwisa tmiss waħda mal-oħra minn żewġ naħat biss, jiġifieri u mingħajr ma taħli l-ispazju li hemm fuq il-qija, imma mingħajr ma taffex kollox flimkien biċċa xogħol kbira. Meta jlesti u jalaq il-biba tal-ħadid, il-ħobż nej jibda jinħema bis-sħana tan-nar li kont qabbad mill-ħatab. Mhux injam jgħidulek ħatab jgħidulu. Meta jinħema wara xi siegħa ħami, jiftaħ il-biba tal-forn, joħroġ kollox minn hemmhekk il-ħobż moħmi lest u n-nanna allura kien tista' tmur dak il-ħin u tixtri l-ħobż. Kien hemm żmien meta il-Maltin indunaw ukoll li l-Ingliżi kienu jħobbu jieklu jagħmlu sandwiches. U biex inkunu bħalhom għax aħna kulħadd fid-dinja jipprova jikkopja l-min aqwa minnu. Ippruvaw il-Furnara jagħmlu wkoll ħobża għamla ta' kantun, speċi miflok ta' ballun, u ipprinċipjaw dawn il-kontenituri rettangolari. Meta ħarsu lejhom il-Maltin, għax dak iż-żmien il-Malti kienu għadhom jaħsbu bil-Malti, kienu qalu kexxun, qisu dakux ħobża tal-kexxun. U kien jagħmel ukoll il-ħobża tal-kexxun, il-Furnar. Jiġifieri ara kemm kliem ngħidu aħna llum għadha teżisti ftit xi ħobż pjuttost ġdid qed jgħidulu bebbuxu. Ngħidu aħna hawn min jaf dil-kelma. Ma jimpurtax billi daħlet issa l-kelma baguette u ċabatta, speċi u panina, mela le, żvilupp. Imma tagħna jekk issa jkun ma ninsewx ngħidu aħna kien hemm kelma komuni qabel ukoll hija il-fettul. Pereżempju, fettul hija ħobża fit-tul. Sewwa mhux ma jgħidux fettul għax hija fit-tul, tiftel huwa verb illi nsejniehlu. Il-ftila tal-mużbieħ għalhekk jgħidulha ftila għax hija miftula, mibruma. Meta tobrom xi ħaġa bejn subak jew bejn idejk, dak jiġi fettul, anki tenniħa tal-fuħħar kien jaħdem bil-fettul ukoll, llum jgħidulu rope, pereżempju. Fettul dak, u meta jkollok
ħobza ta' walija bħalma għadek tara forsi dik tara għawdex saret komuni, ma dari kienet komuni u kon jgħidula fettul dik ukoll. Dan u klim sabiħ, sewa għaliex għandu inqeret. Inqeret il-forn Malti. Issa inqeret il-terminoloġija wkoll. Illum ħafna nies għadhom jagħmlu jew jixtiequ jagħmlu l-ħobs id-dar. Sewa. Ta' ommi kella kelma għal dik. Kienet pereżempju xi ħadd jgħid xtrajdaw il-kak, mux kak tal-asel, bitta li ħanud. U ommi kienet tgħidulhom le jiena ma nixiex mill-ħwienet tad-djar, nixtriha waħda ħdejja tagħmilhom hi. Dak kienu mela kak tad-djar, sewa homemade jiġifieri, imma ommi ma kienx tgħidulhom tad-djar għax l-Ingliż jgħidu homemade, imma istintivament kienet issib il-kelma Maltija fil-sina. Għaliex aħna għandna nitilfuh dad-diskors kollu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.